Madwar 25,000 familja u 1200 negozju li jinsabu fil-Beach ta' Berlin fil-Ġermanja ilhom għal dawn l-aħħar 3 ijiem ibatu l-kesħa minħabba tuħa posta li sar f'kejbil tal-elettriku. Il-pulizija tissuspetta li l-kejbil inqata' minn estremisti tax-xellug. Biex jilqgħu għal din is-sitwazzjoni f'Kesħa Xoq il-Għadam, xi residenti qed jingħataw il-provvista tal-elettriku permezz ta' generators. Dan bil-għal li jkunu jistgħu jisaħħnu xi ftit djarhom minħabba temperaturi li niżlu taħt l-10 ċentigradi. Rapporti fil-midja Ġermaniża qalu li xi djar kienu qegħdin ikampaw bix-xemat u xi ftit dawn li jaħdmu bil-batteriji. Madankollu il-Kesħa kienet qed tikkawża skundita kbira. Sita binja li fiha jgħixu bosta familji ħall inizjattiva li jikri generators biex jixel il-binja u ma jħallix li residenti bla dawl. Qal li kull generator jiswa ma' 600 euro u qed jagħti ma' 8 sigħat dawl. Fit-tielet jum li n-nisilhom bla dawl ħafna reġgħu daħlu lura x-xogħol. Verina Holstein u 3 ulieda ntlaqtu ħażin ħafna minħabba l-qtuħ fil-provvista. L-om qalet li l-uniku tamir domestiku li qed jaħdem huwa l-kuker tal-gass u l-kmamar kollha tad-dar huma nġazzati. Qalet li s-sitwazzjoni hija stressanti ħafna u ma tiflax aktar għaliha. Il-provvista mistennija tingħata lura l-ħamis. Sa dan it-tant mijiet ta' uffiċjali tal-pulizija din xogħol biex jipprevenu kull xorta ta' serq. Ħafna ħwienet baqgħu magħluqin u supermarkets li fetħu toddhom fuq Ponozzu Bike għaliex il-biċċa l-kbira tagħhom ma kellhomx sistema ta' provvista ta' emerġenza. Il-qtuħ laqat ukoll 74 faċilità ta' kura u l-maġġoranza tagħhom ingħataw il-provvista permezz ta' 35 generator tal-elettriku kbar tal-emerġenza.